Din is-sena u għas-sentej li ġejjin Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost is-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea kif joħroġ mill-aħħar tbassir ekonomiku mill-Kummissjoni Ewropea dak għall-ħarifa li għadu kemm ġie ippubblikat. Minn dan it-tbassir ħareġ li din is-sena pajjiżna jkollu tkabbir ta' 4% biex qed naqbżu il-medja Ewropea bi 3.4%. Dan juri li minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent li għaddejjin minnhom bħalissa partikolarment bil-gwerra fl-Ukrajna u issa fil-Vant Nofsani, it-tbassir ta' pajjiżna żdied fuq l-aħħar tbassir dak tar-rebbija waqt li l-medja Ewropea naqset, is-sena d-dieħla pajjiżna wkoll se jkollu rata tkabbir ta' 4% bi 2.7% fuq il-medja Ewropea. Fis-sena 2025 it-tkabbir ekonomiku se jitlaq għal 4.2%. Hawnhekk pajjiżna wkoll jaqbeż ir-rata medja tkabbir ekonomiku fl-Ewropa din id-darba bi 2.5%. Fir-rapport tagħha il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-konsum privat f'pajjiżna kellu żieda ta' aktar minn 5% fl-ewwel nofs din is-sena u mistenni jibqa' dej b'dan ir-ritmu pożittiv. Dan hu dovut partikolarment għad-deċiżjoni tal-Gvern li jissussidja il-prezzijiet kollha tal-enerġija bħal dawk tal-elettriku, il-gass u l-fuels biex jibqa' jsostni lill-familji u n-negozji u ma jabbihomx biżijiet eżorbitanti kif esperjenzaw il-popli fil-bqija tal-pajjiżi Ewropej. Fi kliem sempliċi kif ukoll ġie spjegat mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli din il-ġimgħa, familja medja f'Malta ilha sa mill-bidu tal-2022 tifranka mal-2,000 euro fis-sena fil-kontijiet tagħha. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea innota dan hekk kif intqal li l-prezzijiet ta' enerġija fostna se jibqgħu l-istess tal-2025 permezz ta' din il-miżura u l-politika ta' stabilità tal-Gvern Malti. Il-Kummissjoni Ewropea nnutat ukoll kif is-settur turistiku f'pajjiżna qed jikseb riżultati aqwa mill-2019 qabel bdiet il-pandemija u l-istess mistenni jkompli s-sena d-dieħla u ta' wara. Sanittant f'kitba fuq il-midja soċjali, il-Prim Ministru Robert Abela innota li waqt li l-Kummissjoni Ewropea baxxiet il-prospetti ekonomiċi tal-Unjoni Ewropea ollit il fuq dawk ta' pajjiżna. Dr. Abela qal li Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi Ewropej fl-istess ħin li se jkollna wkoll l-inqas rata ta' qatt irreġistrata sa mill-2025 mill-inqas. Il-Prim Ministru tenna li l-politika tal-Gvern se tkompli tagħmel id-differenza fl-għajxien tal-Maltin u l-Awċin. Fit-tbassir tagħha il-Kummissjoni Ewropea qalet ukoll li r-rata tal-qatt f'Malta se tibqa' mill-aktar baxxi sa sentej oħra 2.7%. Minn barra hekk jindika wkoll li r-rata ta' inflazzjoni se tonqos għal kważi 3% sentej oħra meta mqabbla mar-rata ta' inqas minn 6% din is-sena. Ħareġ li minkejja kull għajnuna bla preċedent li qed tiġi offruta lil familji u n-negozji, id-deficit tal-Gvern se jkompli jonqos għal 4% sentej oħra minn kważi 6% is-sena l-oħra. Dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea isegwi dak tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li wkoll bassar li pajjiżna jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea din is-sena u anke is-sena d-dieħla.